Fil-jiem li ġejjin se jibdew ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni tal-kumpless sportiv Kordin li se jkun l-ewwel tat-tip tiegħu f'pajjiżna. Dan tħabbar waqt żjara li saret mill-Ministru responsabbli mill-proġetti kapitali Aron Farrugia u l-Ministru responsabbli mill-isport Clifton Grima. Dan il-kumpless se jsir b'investiment ta' 8,200,000 euro u jikkonsisti fil-bini ta' stadium u ground b'terf artifiċjali li se jkun jesa ma' 650 spettatur. Meta jitlesta f'dan l-istadium mistenni jintlab lob domestiku u internazzjonali kemm tal-futbol kif ukoll tar-rugby. Il-kumpless mistenni wkoll jinkludi diversi faċilitajiet fosthom, changing rooms, uffiċini, sala tal-konferenzi, restorant, sala għal-medja u anke parkeġġ. Il-Ministru Aron Farrugia tkellem dwar l-implementazzjoni ta' dan l-investiment sportiv f'pajjiżna. Għonek palissa timbena dan l-stadium għal rugby u sporti ieħor l-esta jintuża għalih f'post li kien mitluq palissa titneħħa l-iskart li huwa kontaminat u allura tindawru post li kien mitluq f'opportunità għall-atleti u għat-tfal tagħna biex nibnu fuq suċċessi li kellna anki ġimgħat ilu fil-lob tal-pajjiżi żgħar. Min-naħa tiegħu il-Ministru Grima qal li dan huwa impenn ieħor infrastrutturali li minnu se jgawdu l-atleti ta' pajjiżna. Bħala pajjiż ser inkomplu ninvestu fl-isport kemm dak li hija preparazzjoni teknika tal-atleti tagħna imma anke f'dik li hija infrastruttura sportiva. Hemm numru ta' faċilitajiet li huma fil-proċess li jiġu inawgurati oħrajn illi x-xogħol għaddej b'ritmu maġġel fuq is-sit in kwistjoni. L-ewwel fażi ta' dan il-proġett kienet tinvolvi eżerċizzju ta' skavar tal-art kif ukoll it-tneħħija u l-esportazzjoni ta' tunnellati kbar ta' skart ikkontaminat li kien hemm f'dan is-sit. Fil-jiem li ġejjin mistenni jibda il-bini tal-pitch u l-parkeġġ u se jiġu installati il-floodlights u l-fencing.